ħallas aktar milli ħadd u spiċċat qisni frodist, sitwazzjoni tal-biża'. Kienet din l-isqarrija li għamel raġel li tkellem ma' Net News dwar kif esponenti laburisti daħluh f'din l-iskema ta' frodi mill-benefiċċji soċjali, skema li permess tagħha nserqu miljuni ta' euro mill-poplu Malti wawċi. Tal-biża', mhux gravi, tal-biża'. Tal-biża', daw affarijiet tal-biża'. Issa vera tgħid li ma ħadthomx mela ma noħodhomx ma dik bomba. Ħadthom għax kelli bżonnhom. Imma itsalsu għala melħuta, fim? Imma f'dawn l-affarijiet naħseb kull limit issa qegħdin naħsebu, kull limitu. Għax imbagħad tara kif tiġi trattat inti. Ir-raġel li tkellem mal-ġurnalist Dione Borċi rakkonta kif kienet avviċinatu persuna biex tagħmillu dan iċ-ċekk. Kien hemm jista' l-iskema tħallas 5,000 euro qudiem, 5,500 qudiem. Ġewwa u tieħu dan iċ-ċekk. Issa jiena datlajt il-qorti, ġifieri u weħilt u ħallas kollox lura. Hija serkitu. Dal-istess raġel li stqar li wara xarejn biss li beda jirċievi dan il-benefiċċju batu għalih il-pulizija fejn jgħid li hu spiċċa qisu frodist. L-iktar oġġett pażull ġeluna nammettu u tawna sentenza ta' probation ta' ħabsu. U mbagħad tiġi ċertu problemi la eżempju jkollok bżonn tagħmel xi ħaġa, inti tiġi isek frodistu. Ħallas iktar mill ħadd. Ħallas kien ħallas 5,000 u ħadd 1,500, 1,800. Ir-raġel jirrakkonta kif kien der quddiem bord f'Santa Venera fejn pratikament fi ftit minuti kienu aċċettaw it-talba tiegħu. Der quddiem bord 3 persuni, bla bla kelmuk ġiex minuti, il-full 3 minuti. U daċek kif firmawlek il-karti. Ftit tal-imilu l-Prim Ministru Robert Abela baqa' jinsisti li dan il-każ ta' frodi huwa distanti minn Kastilja u mill-Partit Laburista. Dan huwa każ li huwa distanti minn Kastilja, distanti mill-Partit Laburista, milli qed nifhem mhuwiex distanti iżda min-numru ta' deputati tal-Partit Nazzjonali. Kif tgħid li huwa distanti meta n-nies taħt xhieda kemm il-darba semmew nies minn Kastilja, ma tistax tkun distanti għax in-nies taħt xhieda stess semmew Kastilja, Prim Ministru. Jien qed ngħidlek illi Kastilja resqed dan il-każ għall-attenzjoni tal-Korp tal-Pulizija, l-istess għamel il-Ministeru għall-Politika Soċjali, nerġa' taħrab li kull darba. Sab inti qed taħrab li Prim Ministru, anke Martin Balzan tal-Mam qallek li naqbuta jaffermi kbar minn hekk. Tal-Partit Nazzjonalista jekk qatt irriferew persuni. Xorta bqajt ma weġibniex minħarref responsabilità Prim Ministru. Diġà ntrefet ir-responsabilità politika. Iżda daw koll li qed jikxfu l-fatti vera ta' kif ġraw l-affarijiet qed jgħidu mod ieħor. Dan kif kienu bosta dawk li sqarrew illi kienu esponenti laburisti li avviċinawhom biex jibdew jirċievu dan il-benefiċċju soċjali. Fil-fatt ir-raġel li tkellem ma' Net News qal il-persuna li għenitu kien kanvażer ta' ex-Ministru Laburista. In-nies iva huma kanvażers ta' ministri. Kanvażers. U daw irranġaw lek kollox huma. Kollox. Nejt u zed. Bir-raġel li konferma li f'dan ir-rekit ta' frodi hemm bosta nies involuti. Jien nindu ngħid kemm hemm volum ta' nies. Għax għamil bidix, kien mort biex nattilhom wafqu wieli għalli lesta ma tistax da. Għax jiena mbagħad nindu ngħid ħafna nies. Għaw ħafna nies bi għadi. Robert Abela nnifsu konferma li mill-investigazzjonijiet li saru kien hemm mill-inqas 160 persuna li bbenefikaw minn dan ir-rekit ta' frodi. Bil-Prim Ministru ma jeskludix li dan in-numru ikompli jiżdied.